Fis-sitwazzjoni li ninsabu fiha bl-inflazzjoni tkompli terfa' rasa hemm bżonn li npoġġu bil-qiegħda madwar mejda u jekk il-proposti ma jidħlux fis-seħħ f'daqqa tal-inqas nibdew nintroduċuhom fi stadji. Sostnew dan il-Kap Eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella flimkien mad-Deputat Segretarju Ġenerali tal-Workers Union Kevin Camilleri waqt il-programm Net Live fejn iż-żewġ unions tal-ħaddiema f'pajjiżna qed jaqblu wkoll ma' dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista fejn qed jappellaw sabiex il-Gvern ta' Roberta Bela jieqaf jintaxxa l-għajnuna tal-Uli tal-Ħajja. Joseph Vella insista li l-proposta tal-UHM hija li l-kola m'għandix tiġi intaxxata għaliex spjega li din l-għajnuna hija sempliċement rifużjoni fuq prodotti u servizzi li l-familji Maltin u Għawċin diġà ħallsu it-taxxa fuqhom. Meta qed ittini refund għax dik li hija il-kola hija refund għall-għoli tal-ħajja. Dak li inti ħriġt iżjed minn ġolbut tiegħek tajjeb. Ir-refund m'għandikx tintaxxa ħieri għaliex il-kunċett tat-taxation ma jidħolx fuq refund. Wasaq illi id-deċiżjoni bħal din tista' twassal għal mijiet ta' euro oħrajn fidejn il-poplu Malti u Għawċi dan fil-waqt li insista li l-UHM qed issostni li l-Gvern m'għandux jibqa' jaqta' t-taxxa fuq il-bolla. Joseph Vella qal li ma jistax ikun li l-Gvern jaqtalek 10% tal-paga u jintaxxak fuq il-gross. Wasaq illi jekk ħaddiem jaqla komplessivament 20,000 euro u l-Gvern joħodlok 2,000 euro il-ħaddiem qed ikun intaxxat fuq l-20,000 euro. Mela mill-20,000 jiena baqali 18,000. Sewwa, kif allura x'kien tiġi biex tintaxxani taqbadni fuq l-20,000 kollha. Mela hemm 2,000 minnhom li qed nerġa' inħallas it-taxxa fuqhom meta jien dawk ħallasthom bħala taxxa minna nifisha. Joseph Vella insista li preżentament jidher li l-Gvern qed jagħmel il-homework tiegħu u kollox qiegħed jindika li tali deċiżjonijiet se jwasslu sabiex inevitabilment it-dħul tiegħu ikun se jonqos. Mill-banda l-oħra kif Camilleri sostna li tali deċiżjonijiet jekk jittieħdu waslu sabiex il-ħaddiem ikollu aktar flus f'butu. Wasaq li s-sena d-dieħla jidher li l-għajnuna tal-kola se tiżdied iżda dan se jwassal sabiex l-impjegati jaqbdu inqas paga bis-sistema attwali. Jkun qed inqabdu f'tax bands li tax brackets li dawn kif jaqbżu eventwalment take home pay ħatkun inqas minn dak li kienu jieħdu qabel kellhom it-10 euros, allura tiġi f'sitwazzjoni inti tgħidli tajba jinżid 10 euros biex qed naqbad inqas. Kif Camilleri appella sabiex illum qabel għada ipoġġu madwar mejda u jiġu meħuda d-deċiżjonijiet illi hemm bżonn qabel ikun tard wisq. Għax is-sena d-dieħla hija 13 euro il-għoli tal-ħajja hija daqqa u ħatkun daqqa ġiex naħat għax imbagħad għalina biex inżidu ftehim kollettiv ħatkun iktar ibsa biex aħna nġibu iż-żidiet li bniedem jibda jaspira. It-tielet sena ma nafx hekk kussa tkun l-għoli tal-ħajja nkella riċessjoni, għax dawn ikunu tliet daqqiet fuq xulxin li normalment fiċ-ċirklu ekonomiku it-tielet sena taf tkun mhux daqshekk sabiħa daqs is-snin ta' qabel. Ma nsistow li tali kwistjoni m'għandix tittieħed fin-negattiv illi ma tistax issir iżda l-Gvern għandu jipprova jara kif jista' jimplementa fuq numru ta' snin billi tal-inqas jibda ma' dawk li jinsabu fuq il-low income bracket.